Nicole Vella ta' 19-il sena mir-Rabat Malta hija rebbieħa għal Miss World Malta. Dan wara li ntażlet biex tirrappreżenta lil Malta waqt serata finali li saret fi Pjazza Teatru Rjal is-Sibt filgħaxija. Waqt l-avveniment ħadu sehem 26 kontestanta li minnhom intażlu 12 il-finalista. Fl-istess serata dawn il-finalisti niżlu għal 5 fejn kull mudella waslet messaġġ b'suġġetti varji. One News iltaqa' ma' Nicole Vella li fil-ftit minuti li tkellimna magħha stajna nindunaw kemm it-tfajla umli u li b'simpatija irnexxiela tisra il-qlub tal-ġurija. Magħna hija saħqet li kienet esperjenza indimentikabbli u li ma kienx qed tistenna li tirbaħ dan il-konkors hi. Fem dak il-ħin ħafna emozzjonijiet f'daqqa għax ma kontx qed nistenna li nirbaħ jien ovvjament. Il-kontestanti kollha kienu bellezza ġifieri kulħadd tagħmel l-almu tiegħu. Ma vera nħossi vera ferħana li għandi dan l-onur li se nirrappreżenta l-Malta fit-Tajlandja f'Novembru li ġej. Din kienet it-23 edizzjoni ta' dan il-konkors ta' żbuħija taħt id-direzzjoni ta' Sur Rossi u Claudia Kalleja. Issa jmiss li jibdew il-preparamenti għal Novembru li ġej fosthom tħejjiet tal-biż differenti u anke t-turija tat-talent tal-modelli, xi ħaġa li hija naturali għal Nicole tant li għandha l-għażla bejn sfin jew kant żewġ oqsma li hija kapaċi fihom it-tnejn. Bħala preparazzjonijiet naħdmu għal ħwejjeġ ħanilbes, mbagħad hemm is-settur tat-talent, naraw x'ħanagħmlu jew kant jew speech, għadni ma nafx ħanagħmel. Bħala preparamenti dawk li hemm ġifieri għax hu it's a month-long festival, allura jkun hemm ħafna attivitajiet hemmhekk li jseħħu. Il-finali ta' Miss World ser issir aktar tard din is-sena fit-Tajlandja fejn se jiġi ċċelebrat id-69 anniversarju mill-bidu ta' Miss World. Bħal snin oħra din is-sena se jieħdu sehem 150 pajjiż minn madwar id-dinja kollha fosthom Malta u l-ispettaklu ser ikun segwit minn 2.5 biljun telespettatur minn madwar id-dinja. Awguri Nicole, awguri Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.